Sinjurin, semmilkom nilqakom għal program ieħor ta' Flusek. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq ir-riżultati finanzjarji ta' xi kumpaniji kwotati fuq il-Borża ta' Malta. Illum ħankomplu nitkellmu dwar riżultati finanzjarji ta' kumpaniji oħra kwotati fuq il-Borża ta' Malta. U fit-tieni parti se nagħtu ħares għalej xi aħbarijiet fis-suq internazzjonali li affettwaw is-swieq finanzjarji. Iż-żewġ mistidna tagħna huma David Paċeross u Jasmin Mizzi. Se nibdew sabiex nitkellmu ma' David Paċeross fuq ir-riżultati finanzjarji tal-kumpaniji. David, insellimlek. Sellimlek. David, kif rajna l-ġimgħa l-oħra matul awwissu, ħafna kumpaniji ħabru riżultati finanzjarji għall-ewwel sitt xhur tas-sena. Fost dawn kellna l-International Hotel Investments PLC li ħabret profit wara t-taxxa ta' 0.8 miljon euro għal dan il-perjodu. Tgħidilna ftit dwar riżultati ta' din il-kumpanija? Eko, profit imqabbel ma' telf ta' 22 miljun jagħmlu fl-istess żmien fl-ewwel sitt xhur tas-sena 2021. It-tul it-tripla. Ġifieri t-tul tal-IHI tela għal 96 miljun euro, meta fl-2021 kien ta' ftit inqas minn 35 miljun, allura żiedu t-tul. U fil-fatt l-IHI rreġistraw profit mill-operat ta' 17 miljun euro. U dan allura wassal biex jagħmlu profit għal dawn l-ewwel sitt xhur. Bħala spejjeż oħra wara l-operat, il-grupp għandu spiża kbira fuq il-finanzi, ġifieri huma jħallsu kważi 13 miljun euro f'sitt xhur fuq id-dejn tagħhom li għandhom mal-banek u mal-bond holders. Iżda ir-reġistar profit ta' 10.5 miljun euro fuq tranzazzjoni li seħħet fuq il-lukanda tagħhom li għandhom San Pietruburgu ir-Russja. Dawn kif bdiet il-gwerra, il-bord iltaqgħu ħadd deċiżjoni kawta u għaqlija li ħalsu lura id-dejn li kellhom mal-banek fuq dik il-lukanda. U ħalsu madwar 40 miljun euro u dak l-40 miljun euro peress li ddajfet ir-rublu Russu fisser għamlu profit ta' 10.5 miljon euro, jiġri u dak ġi reġistrat fil-kotba tagħhom. Għalġejjini l-IHI huma konfidenti li xhur li ġejjin se jkompli morru tajjeb u inneħħu jirkupraw mit-fixkil li ġab miegħu il-COVID u l-kumpanija issa qiegħda tiffoka fuq il-proġetti ġodda, jiġri l-ftuħ tal-lukandi ġodda fil-Doha, il-Qatar, Ruma, l-Italja, New York, l-Istati Uniti u Bukarest, il-Rumanija. Dawn mistennija li jiffetħu matul l-2023. Mbagħad fis-sena 24 hemm il-Grand Hotel Astoria fil-Brussell, il-Belġju. Kumpanija oħra RS2 Software ukoll ħabret li l-grupp irreġistra profit wara t-taxxa ta' miljun u nofs euro għall-ewwel sitt xhur ta' din is-sena. Ġi rapportat fil-kumpanija. Ekku, il-profit kif qed tajtin f'dejn l-azzjonisti ta' miljun u nofs u kien hemm żieda fit-tul ta' 2.4% tal-kumpanija għal 18.8 miljun euro. Żiedu sew l-ispejjeż marbuta mal-beħ, dak li bl-Ingliż ngħidulu l-cost of sales, jiġifieri kien hemm spejjeż pal-marketing u promotional activities, żieda fl-ispejjeż amministrattivi. Biss kien hemm żieda ta' 2 miljun euro fit-tħul mill-kambju ukoll, jiġifieri dawn l-RS2 Software marru tajjeb inqas mill-IHI kien hemm il-kambju li ħadem favorihom. Din hija shorty biex niftehmu xi ħaġa li mhux xi ħaġa li l-diretturi jew il-management jkun għamel bl-iskop. Il-diretturi għandsi kkummentaw li f'dawn l-ewwel sitt xhur kien hemm dewmien fit-tħul mistenni, jiġifieri u meta taw update x'inhu għaddej rendi kont ta' dawn l-ewwel sitt xhur, qalu f'dawn is-sitt xhur żidu l-preżenza tagħhom fil-Messiku, fiċ-Ċili, fil-Peru u fl-Awstralja. Fl-Amerika għamlu sħubija ma' kumpanija teknoloġika li taqdil ħtiġijiet ta' 400 bank komunitarju tal-komunità, jiġu għandhom banek żgħar, u l-proġett mistenni li jibda fl-ewwel tliet xhur tas-sena d-dieħla. Żiedu erba' klijenti ġodda li jipproċessaw it-tranzazzjonijiet tagħhom u għandhom sussidjarja l-Ġermanja li għandha liċenzja finanzjarja. Dawn saru membri tal-Visa u tal-Mastercard. Allura jista' jibdew jipproċessaw il-tranzazzjonijiet tagħhom. Lebda interim dividend u fil-fatt il-kumpanija qalet għas-sena sieħa qed ibassru li se jkollhom tul ta' 41 miljun euro għal-sena sieħa li għandu jwassal għal profitt qabel it-taxxa ta' jisu 3 miljuni u 900 elf euro. Mill-istess settur, il-kumpanija BMIT PLC ħabret profitti ta' 2.6 miljun euro għall-ewwel sitt xhur ta' l-2022.
tajdinna ftit dwar dawn il-rizultati? Il-rizultati il-profit kien ftit inqas mill-lowest iċur tas-sena l-oħra fejn għamlu 2.7 miljun euro u dis-sena għamlu 2.6 miljun euro. Fil-fatt it-tħul naqas b'1% għal 12.6 miljun euro imqabel ma' 12.8 miljun euro. It-naqis huwa marġinali fil-verità, biss għandhom kompetizzjoni, teknoloġija tagħhom tal-BMIT hija primarjament fuq il-cloud, ġifieri is-sistema tal-internet kuħat jista' jaċċessa. Allura għandhom klijenti minn madwar id-dinja. Biss għandhom kompetizzjoni wkoll minn madwar id-dinja. Jiġri il-domin qalu li kien minnaħa id-domin fit-tħul kien minnaħa tal-klijenti fil-proġetti tagħhom dak li jkun minħabba l-COVID jippospona u jew ma bidihomx mal-ewwel. U kwistjonijiet marbuta mad-domin ta' hardware, sistemi ta' hardware. Ara, il-kumpanija kisbet klijenti ġodda l-ispejjeż amministrattivi tal-kumpanija li kull kumpanija jkollha żiedu xi ftit iżda baqgħu taħt kontroll. Imma hemm din it-tendenza tal-żieda fil-kompetizzjoni, xi ħaġa li l-management huma aware tagħha u qed jiffukaw biex ovvjament iġibu iktar klijenti biex jiġġieldu dik il-kompetizzjoni. L-ebda dividend mhi se titħallas din is-sena. Kumpanija Harvest Technology PLC ħabret naqis fil-profitti tal-grupp li dejjem għall-ewwel sitt xhur ta' din is-sena meta komparat mal-istess perjodu. X'tikkumment għad? It-naqis kien ta' 40%, ġifieri din is-sena għamlu profit wara taxxa f'dejn l-azzjonisti ta' 722,000 imqabel ma' 1.2 miljon euro is-sena l-oħra. Fil-waqt li tħul żdied b'5%, ġifieri żdied it-tħul il-profit innaqsu. Bażikament veru żdied it-tħul, imma l-ispejjeż marbuta ma' dak it-tħul, il-cost of sales, żdiedu b'32%, ġifieri t-tħul żdied b'5%. U l-ispejjeż marbuta ma' dak it-tħul bżiet b'32%, jiġri plus l-ispejjeż amministrativi. Lilin min-numri il-Harvest Technologies jopperaw f'diversi qosma hija kumpanija fis-settur ta' teknoloġija fil-verità, jipproċessaw il-pagamenti, jiġri u għalu hawnhekk il-profitti naqsu u t-tħul naqsu wkoll għax il-klijenti tagħhom huwa primarjament klijenti tal-gaming. U din is-sena żdiedilhom il-regulation lil dawn il-klijenti u l-banek tagħhom meta ħallsu inqas kummissjonijiet. Barra minn hekk is-sena l-oħra meta inti qed tqabbel figuri meta s-sena l-oħra, is-sena l-oħra kien hemm il-COVID, kien hemm il-lockdowns dak in-nies, dak li jkun in-nies ikun qed id-dar u jkun qed jilagħbu iktar online u jkunu jipproċessaw it-transazzjonijiet tagħhom. U bagħad għandhom il-beħ bl-imnut li żdied hemmhekk il-beħ bl-imnut, hemmhekk hemm iktar spejjeż marbuta mal-hardware u bħala servizzi tal-IT dan mistenni jikber matul it-tieni sitt xhur tas-sena, jiġri l-ewwel sitt xhur kienu tajbin ma mhux daqstant kemm stennew. Se jħallsu dividend li huwa ta' fil-fatt ħallsu dividend 2 cents net li tħallas fil-31 ta' Awwissu lill-azzjonisti wkoll li kienu fil-kotba nhar it-19 ta' Awwissu. Żewġ ċenteżmi netti. Kumpanija Malita PLC ħabret ukoll telf għall-ewwel sitt xhur ta' 2.7 miljun euro. X'wasal dan it-telf, David? Il-telf huwa fuq il-karta primarjament, jiġri qed nitkellmu telf wara it-taxxa fl-investituri ta' 27 miljun euro. Imqabbel ma' telf ta' 15 miljun euro, mela il-Malita Investments hija kumpanija li l-azzjonista ulieni huwa l-Gvern ta' Malta, jiġri għandhom dominium directum fuq l-MIA, il-Malta International Airport u l-Valletta Cruise Port, li fuqhom jirċievu ċnus u tikri wkoll il-binja tal-Parlament u t-teatru miftuħ ta' Bib il-Belt u għedha wkoll issa tikri, se tkun qed tikri 16 il-proprjetà madwar Malta li se tinżużaw bħala djar soċjali. Il-tħul u l-profit mill-operat baqgħu xi ftit jew wisq l-istess bħalma kien is-sena l-oħra. Jiġri u dak hu l-importanti. Li nagħtikom it-telf kienet fuq il-karta. Għaliex? Għax il-kumpanija dawn il-kumpanija tal-proprjetà kull sena jagħmlu jaraw il-valur ta' kemm tiswa l-proprjetà bħalissa u jagħmlu l-fair value tiegħu. Jiġri bażikament jaraw tassew kemm tiswa l-proprjetà fid-dawl tallu. U kien hemm dak it-tnaqqis li jmur fil-karta tal-profitti u ovvjament ħadu daqqa biex ngħidu hekk ta' kważi 33 miljun. Imma it-telf huwa biss fuq il-karta mhux fuq l-operat. Fil-fatt il-kumpanija se tħallas dividend għall-interim huwa ta' 1.3 ċentesmi gross, 1.1 ċentesmi netti u dawn se jitħallsu fid-29 ta' Settembru lill-azzjonisti li huma fuq il-kotba fis-sitta li kienu fuq il-kotba fis-sitta ta' Settembru. Kumpanija Tigne Mall ħabret profitti qabel it-taxxa ta' ftit inqas minn 1.6 miljun euro. Euro, skużawni, għall-ewwel sitt xhur ta' 2022. Ġi rapportat mill-kumpanija. Tigne Mall qed nitkellmu l-operatur ta' The Point Shopping Center u l-parkeġġ li qed taħtu.
Il-profit wara it-taxxa f'dejn l-azzjonisti kien ta' 1.6 miljun euro kif għad li huwa żieda ta' 111% fuq l-istess minn il-sena l-oħra. U dħul kiber fil-fatt 49%. Il-riżultati huma saħan sitra iktar tajbin mill tal-2019, l-ewwel siċċur tal-2019, fejn ma kienx hemm Covid ukoll, jiġri dawn mhux tal-irkupraw tal-li marru aħjar. X'ġara? 50 kliem, dan huwa business as usual, jiġifieri għandek ma kienx hemm interruzzjonijiet, jiġifieri kien hemm siċċur mingħajr lockdown, ġabru l-kirjiet mill-klijenti kollha, ma taw l-ebda discounts, ma kienx hemm dowmin ukoll, għamlu iktar flus mill-parkeġġ, kellhom inqas spejjeż finanzjari, operaw f'dinja normali, kważi. Barra minn hekk għandhom żewġ ħwienet li qatt iridu jiftħu, jiġifieri se jkun hemm ħanut li se jieħu l-post id-debenhams li dak kien falla fil-Fjannar tal-2021 u se jiftaħu wkoll spar supermarket ġew dal-post, jiġifieri qatt iridu jkabru wkoll il-kirjiet tagħhom. Se jħallsu dividend interim għall-ewwel siċċur 1.3 ċentesimi netti li tħallas fil-fatt fit-2 ta' Settembru li l-azzjonisti kienu fuq il-kotba fit-19 ta' Awwissu. Ma tant ċanna baqgħna ħin, David, però xtaqt li nsaqsik dwar il-Main Street li wkoll ħabret profit tal-ewwel sitt xhur ta' din is-sena u l-ħlas tad-dividend ukoll tajdinna ftit fil-qosor. Main Street għandhom l-istess joperaw fl-istess bħalma il-Tigne Mall, biss għandhom binja ċentru kummerċjali fraħal ġdid. Ir-riżultat l-istess business as usual u fil-fatt semmod direttur, il-fatt li ma kienx hemm lockdown, il-fatt li iktar nies jiġu u jixtru. U qed inqablu wkoll mas-sena l-oħra fejn kien hemm il-pandemija u kien hemm ukoll lockdown fl-ewwel siċċur tal-2021. Id-dividend se jkun ta' 0.67 ċentesmi net, jiġifieri 0.7 of a cent, u dan se jitħallas fit 12 ta' Settembru lill-azzjonisti li kienu fuq il-kotba fit 29 ta' Awwissu. Grazzi ħafna David tal-li rġajt kont magħna din il-ġimgħa u grazzi tal-update dettaljata fuq ir-riżultati finanzjarji. Aħna se nagħmlu waqfa ta' ftit minuti baqgħu magħna.